Fl-aħħar sigħat eluf ta' ħaddiema taċ-ċivil irċevew fid-djar tagħhom fuljett mimli b'sensiela ta' allegazzjonijiet folots dwar x'jiġri mill-post tax-xogħol tagħhom f'każ li wara l-elezzjoni ġenerali li ġejja ikun hemm gvern ġdid. Fuljett li l-uniku skop tiegħu huwa li jnissel biża' bla bażi fost il-ħaddiema taċ-ċivil. Il-fuljett kien wieħed anonimu u ħadd ma ħa r-responsabilità tal-kontenut tiegħu. L-4 wara nofsinhar għal-ħabta tal-5 waqt konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Partit Nazzjonalista, One News staqsa lill-President tal-istess partit, Martes Portelli, jekk kienx il-Partit Nazzjonalista li bat dan il-fuljett anonimu. Minkejja li deret viżibilment skomda ħafna tant li għal ftit sekondi ma rfitx taqbad twieġeb, eventwalment għal 4 darbiet wara xulxin Portelli ċaħdet dan. Fl-aħħar ġimgħa ħaddiema taċ-ċivil riċevew dan il-leaflet fid-djar tagħhom li għaddej. Gvern tal-Labor jagħmel eżerċizzju ta' transfers. Dan il-leaflet inħareġ mill-Nazzjonalista. Ma ħarriġ mingħand il-Partit Nazzjonalista. Tiddisassoċjaw ruħkom ġifieri minnu tal-leaflet? Dak il-leaflet ma batux il-Partit Nazzjonalista. Tikkundannaw ġifieri dal-leaflet? Nerġa' ntenni dak il-leaflet ma ħarriġ mingħand il-Partit Nazzjonalista. Ma kontu tafu bih hemmhekk? Ngħidlek li ma ħriġniex aħna definittivament u ma konniex nafu bih. Madankollu anqas minn nofsija wara li għamlet dawn id-dikjarazzjonijiet kategoriċi, Portelli nnifisha għamlet kuntatt bit-telefon ma' One News u bidlet il-verżjoni tagħha. Waqt din it-telefonata u kif ukoll f'email li eventwalment batet, Martes Portelli qalet li l-fuljett anonimu intenzjonat biex joħloq biża' bla bażi fost il-ħaddiema taċ-ċivil fil-fatt sar mill-Partit Nazzjonalista. Aktar tard l-4 filgħaxija Portelli kkonfermat dan anki fi programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali. L-verità hija li hemm dak il-leaflet li semmejt inti qiegħed jitkellem dwar l-audit li semmit b'mod speċifikament iva. Mhux magħrufa li il-Partit Nazzjonalista għażel li ma jieħux ir-responsabilità tal-kontenut tal-fuljett u minflok batu b'mod anonimu. Qed huma wkoll mistoqsijiet serji dwar minn fejn il-Partit Nazzjonalista ġab l-informazzjoni personali tal-ħaddiema taċ-ċivil biex seta' jibatilhom dan il-fuljett fid-djar tagħhom. U jekk il-Partit Nazzjonalista ġabx il-permess tal-ħaddiema involuti qabel ma batilhom dan il-fuljett.